It-Tnejn filgħaxija bdiet l-ewwel laqgħa mis-sensiela Gvern Li Jisma fejn għaliha kien hemm il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna jwieġeb għall-mistoqsijiet tal-pubbliku inġenerali. Waqt din il-laqgħa spikka s-sentiment ta' bosta li esprimew is-sodisfazzjon għal numru ta' miżuri li tħabbru fil-baġit. Fost l-oħrajn miżura li laqtet ħafna familji kienet dik li għat-tielet sena se tonqos l-income tax. Mistoqsijek wasar xi żmien li min jinvesti flusu fl-isma għandu ukoll igawdi mit-tnaqqis fit-taxxa, il-Ministru Scicluna sostna li l-pass li jmissu għal jikkunsidra tnaqqis fit-taxxa għal dawk li jażlu jġemmgħu flushom permezz tax-xiri tal-isma. Il-Ministru tal-Finanzi riafferma l-pożizzjoni tal-Gvern li l-introduzzjoni tal-iskema tal-pensjonijiet tat-tielet pilastru ma tkunx waħda mandatorja ħalli din ma tkunx ta' pis għal dawk li ma jfilħux. Spjega kif mis-sena 2000 il-faqar żdied iżda dan il-Gvern irnexxielu jwaqfu milli jkompli jikber. Il-Ministru Edward Scicluna qal li huwa se teħares il quddiem li jara l-frott mill-miżuri apposta li qed jittieħdu biex jindirizzaw lil dawk bi dħul baxx. Waqt il-laqgħa tkellem ukoll dwar l-użu tal-fondi Ewropej u fakkar li dawn għandhom jiġu użati kollha. Il-Ministru tal-Finanzi qal li pajjiżna ma jistax jibqa' jaħseb bil-mentalità tal-passat iżda jrid jaħseb iżjed fil-fond biex jilqa' għall-isfidi li kontinwament jiffaċċja.